Tislima mill-qalb il kull min u maqut magħna mill-Istitut tal-Familja ġewwa Għawdex lill-komunità li s-soltu tinġabar hawnhekk. Ejjew nagħmlu dat-tieni jum ta' eżerċizzi ta' Randan flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Inqedu fidejn il-Mulej Ġesu is-sitwazzjoni ta' bħalissa tad-dinja kollha. Inqedu fidejh il-ħajja ta' kull waħda u wieħed minna. Komplu nitolbu id-dawl, id-den, il-kuraġġ, is-sliem, il-fejqan tiegħu. U lilna li jedejn ninġabru biex nisimgħu kelmtu, nitolbu jagħtina l-Ispirtu Qaddis tiegħu ħalli jkebbes il-qalb, irattaba u jagħmilha art tajba fejn dil-kelma ssejb is-sifen tikber u tagħmel il-frott. Nitolbu dan kollu bl-interċessjoni ta' Umna Marija ta' Kana u flimkien ngħidu sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbejn, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-bieraħ fl-ewwel ġurnata tal-eżerċizzi tfajna ħarsitna fuq Bartimew Lama u l-laqgħa li kellu ma' Ġesu. Dan Bartimew illi mill-lama tiegħu mill-faqar tiegħu xtaq laqgħa vera ma' Ġesu u ma straħx qabel din il-laqgħa sseħħ. U aħna nitkellmu fuq Bartimew rajna kejf jekk fil-ħajja tagħna jiena diġà mimli, jiena diġà inħoss li qed nara kollox u sew dejjem, diffiċli niltaqa' ma' Ġesu. Imma jekk naraf il-faqar tiegħi u ma nibżax minnu, imma l-faqar tiegħi jisir okkażjoni fejn fija ngħid lil Alla l-ħajja isbaħ u aħjar, għall-ħajja aktar maquda miegħu għad-dawl tiegħu, hemmhekk issir il-laqgħa mal-Mulej Ġesu. Il-Vanġelu jiġi milquh mill-foqra. Mis-supervi minn nies li diġà iħossu li huma totalment mimlija, diffiċli li l-Mulej se jagħtik xi ħaġa iktar għax il-bib tiegħek ta' qalbek ta' qalbna jkun magħluq. U fl-aħħar ta' riflessjoni tal-bira edna kejf imbagħad xi Bartimew talab li jara mill-ġdejд baqa' miexi wara Ġesu fit-triq. U Ġesu kien sejjer Ġerusalemm u minn hawn ftit jiem oħra Ġesu kien se jispiċċa fuq l-għolja tal-Kalvarju imsallab. U allura edna li d-dawl veru meta jien nara tas-sew meta nara lil Ġesu imsallab, lil Alla imsallab moti għalija. Hemmhekk inkun qed nara tas-sew u qed nara kollox. U għalhekk xi ftit id-domanda li għamilna l-xulxejn il-bieraħ kienet jiena nixtieq la aktar vera mal-Mulej, nixtieq li nħallih idawwalni bid-dawl tiegħu, nixtieq narah aktar, jiġifieri li niltaqa' miegħu mal-imħabba tiegħu fuq is-salib. Illum se nagħmlu pass ieħor u se nitilqu mill-istess ġrajja ta' Bartimew. Għaliex il-bieraħ semmejna dettalji ma bqajna għaddejjin minn fuq u qrajnieh u bqajna għaddejjin u llum nixtieq nibda minnu biex nitkellmu ftejt dwar x'ista itellifna wkoll milli nagħmlu la aktar vera ma' Ġesu, ma' Alla l-imbierek, ma' Alla l-ħaj. Ġesu waqaf u qal sejħulu. Huma sejħu lill-lama u qalulu għamel il-qalb qum qiegħed isejjaħlek. Dak tajjar il-mantar minn fuqu, qabes fuq riġlejh u mar ħdejn Ġesu. Dak tajjar il-mantar minn fuqu, qabes fuq riġlejh u mar ħdejn Ġesu. Din ix-xena li forsi fajnejna tidher xi ħaġa vera normali, dan qam u mar ħdejn Ġesu. Fil-verità tikxeb xi ħaġa verament qawwija li jagħmel Bartimew. Prattikament Bartimew x'inhu jagħmel? Il-mantar tiegħu, ċoe l-aktar ħaġa importanti li kellu dan l-ama, il-mantar, dan ħallih fil-ġemb, telqu, nesih
warbu, xeħtu lem biex issa jmur ħdejn Ġesu. X'kellu importanti l-mantar? Il-mantar għal wieħed ludi kien ifisser ħafna. Apparti li kien sinjal ta' identità, ċoe mhux kulħadd kellu l-istess mantar, il-mantar juri min int. Apparti din il-ħaġa, imma għal wieħed ludi il-mantar ifisser jiena kif ħan nilqa l-ksieħ, kif ħan nilqa l-isħana tax-xemx tiżreġ fis-sajf, kif ħan nipproteġi li l-nifsi mit-trab u mill-rieħ li tajjar ħafna, kif ħan itatta bil-lejl, kif ħan oqgħod mal-art u mhux ħan ifriża pereżempju għax inqiegħed il-mantar taħti. Għal wieħed lud il-mantar kien kollox, kien importanti immens. Aħseb wara l-wieħed għami li hemm mal-ġem ta' triq li kontinwament qed jgħix fuq barra. Tant kien importanti mantar li jekk inti pereżempju kont tmur tixtri xi ħaġa u m'għandekx biex tħallas u tħalli l-mantar hemmhekk bħala garanzija li inti se tħallsu u jiġi flaxija u għadek ma ħallastux tal-ħanut jew minn belek, il-mantar kien jagħtihulek lura għax ħadd ma kellu jgħaddi l-lejl mingħajr il-mantar. Illum Bartimew x'għamel? Tajjar il-mantar minn fuq u qabeż fuq riġlejh u mar ħdejn Ġesu. ċoe f'daqqa waħda quddiem il-laqgħa ma' Ġesu il-mantar sar totalment sekondarju, totalment mhux importanti. Xi kultant f'ħajjitna x'jiġri? Xi kultant f'ħajjitna jiġri li aħna nibqgħu iggranfati mal-mantar u ma niksbux il-ħaġa l-aktar importanti. Xi kultant nibqgħu iggranfati ma' affarijiet li f'dak il-mument ikunu żgħar biex ma niksbux xi ħaġa kbar, f'dan il-każ il-laqgħa mal-mulej Ġesu. Xi ftit jiġrilna bħalma jgħidu jiġri lix-xadini biex jaqbduhom. Xi kultant jgħidu li lix-xadini jagħmlu qisu speċi ta' fliexkun kbir isfel imma fuq irqiq. U jqiegħdu ġewwa xi frott illi x-xadini jieklu fil-mentalità tagħna il-banana. Qiegħed il-frott hemm ġew ix-xadina ddaħħal idejja m'għandha xejn fiha allura tidħol u taqbad il-frotta imma x'intiġi biex toħroġ idejja l barra minn dan il-container minn dan il-fliexkun kbir ma jirnexxilix għaliex għax f'idejja għandha xi ħaġa u idejja ma toħroġx il barra. U aħna kieku x'ngħidu okej, terħi l-frotta biex toħroġ idejk minn hemm għax inkella ma jistax ikun li tibqa' għaddej b'dan il-fliexkun ħdejk u tispiċċa ma tistax tixxabbat u ma tistax timxi. Imma x'xadina x'tagħmel? Ma tagħmilx dan. Tibqa' bil-frotta f'idejja timxi l-hawn u l-hemm b'dan it-tip ta' fliexkun kbir u tispiċċa tinqabad jew tittiekol minn xi annimal jew jaqbad għall-kaċċatur f'dan il-każ. Biex jien ma nitlifx daqsxejn ta' frotta ix-xadina, biex jien ma nitlifx daqsxejn ta' frotta nispiċċa nitlef ħajti. Nispiċċa nitlef l-aktar ħaġa importanti. Fuq ix nixtieq li nitkellmu ftit illum. Jiena ma niltaqax ma' Alla l-imbierek għax intant kont marbut ma' Allat oħrajn. Jiena ma niltaqax ma' Alla għax kont qed nadura Allat oħrajn. Dawk li jissejħu l-Allat foloz jew l-idolatrija. Fis-sens forsi tista' tinstema' ftit kelma kbira li jien nadura Allat oħrajn daqs li kieku ma nafx fid-djar tagħna għandna xi ma nafx xi Budda hekk xi statwa ma nafx ta' xiex orjentali u noqogħdu ninċensawla kull flaxxija u ngħidu xi talb qudiema. Mhux il-każ, nimmaġina assolutament mhux il-każ. Imma fl-istess ħin f'ħajjitna kontinwament aħna niffissaw fuq affarijiet, kontinwament niffissaw fuq proġetti, fuq oġġetti, fuq ħsibijiet, xi kultant persuni illi bil-mod il-mod ħajjitna tibda ddur magħhom. Fis-sens illi tant niffissaw fuq xi ħaġa illi nażluha hekk qisu neleġġuha bħala ċ-ċentru ta' ħajjitna. U kollox il-ħajja kollha tibda ddur magħha. Issejr xi ftit dan il-proġett, dan il-ħsieb, dan l-oġġett, dak li daħal f'moħħi, issejr isa l-prijorità ta' ħajti. U wara min imissieli. Tant issejr il-prijorità ta' ħajti li jiena nibda naħdem għalija kemm jista' jkun. Naħdem għalija
l-enerġija tiegħi tmur hemmhekk, dedikata hemmhekk, għaliex għax din il-ħaġa minn għalija f'moħħi se tagħtini l-ħajja, se tagħmilni sew, se tagħmilni kuntent. Bħalma aħna nippretendu li Alla se jagħmilna sewwa lilna, hekk ukoll dawn l-allat li nażlu, l-allat foloz tagħna. U jekk b'xi mod nissuspetta li xi ħadd ħajattakkali dan l-Alla fals tiegħi jew inkella xi ħadd ħajoħoduli, jew l-Alla fals tiegħi hu taħt teddida jiena nippanikkja, nibża u nissaħħan. Ara ftit xi kultant fuq ix nissaħħnu fid-djar tagħna. Nissaħħnu fuq dan l-affarijiet. Xi kultant inti d-dinja tista' taqa' għax moħħok frisk daqs ħassa. Imma jekk xi ħadd imislek dik il-ħaġa, dak il-ħin pereżempju li għandek, dak il-proġett li daħal f'moħħok, jekk xi ħadd imissulek ħol xarek u ġib iż-żejt għax hemmhekk tissaħħan. Aktar xkun indikazzjoni ċkejkna tal-Alla fals tagħna. Niffissaw fuq ħaġa ħajjitna ddur magħha għax minn għalina li se nkunu sewwa b'dik il-ħaġa, ħankunu komdi u ferħanin, ħatatina l-ħajja. U għalmejn ikun it-tindejf, ara tmisslu d-dar u li xi ħaġa ma tkunx preċiża fid-dar għax min jaf se jiġri. Għal min tkun it-tindejf, għal min tkun iżbuħija u d-dera u jiena rrid nkun dejjem ma nafx nider mill-aqwa u mill-aħja. Iżbuħija għalla tmissieru kollox idur magħha, importanti li kull ma nagħmlu biex nidru. U mejn ma nafx il-ħruġ u mejn il-flus jinnejx biex ikolli dejjem aktar u kollox idur magħha l-ħaġa, kollox idur magħha. U mejn ma nafx jgħix għall-festa l-argument. Ġieli tisma' nies jinnejx għal dik il-ġimgħa fis-sena. Imma għandek mara, għandek raġel, naħseb suppost tgħix għalija mhux jinnejx għal dik. Għal xiex il-qalb tħabbat l-aktar. U nibdew nifissaw u l-ħaġa tfaqqas f'moħħna f'sekonda tfaqqas. Ta' biżejjed xi kultant għall-argument ma nafx. Inti u r-raġel mortu stidnitkom oħtkom pereżempju u r-raġel tagħha mortu sad-dar. Id-dar f'daqqa waħda toħtok u tar-raġel tagħha inti rajt television ġdid u f'daqqa waħda xelit-lek switch. Il-television tagħna d-dar żgħir. Hemm bżonn nixtri television. U intu sejjer id-dar tibda titkellem mal-mara u tgħidil isma' imma t-television tagħna u daqsxejn żgħir. U fl-istess ħin il-mara tibda tgħidilek le xtrajnih sentejn ilu żgħir mhux sewwa ta' u inti f'moħħok rajtilha l-purtiera l-ġdida u ffissajt li l-purtiera l-ġdida kieku sewwa nbidlu l-purtieri tagħna. U f'daqqa waħda twildu żewġ ħallat żgħar illi mhuma xejn dawn, fis-sens il-mara ħajta mijek tgħidlek mhux hekk ma nixtrilekx television ġdid u inti tgħid daqsxejn mal-mara u portiera bid-dinja ftit ilu u tieqaf hemmhekk il-ħaġa. Imma xi kultant ma jifqux hemmhekk l-affarijiet u minn ħsieb, minn oġġett, minn immaġni li għamilt f'moħħok il-ħaġa tikber. Il-ħaġa tikber u tiffissa. U taħseb illi jien x'in ħajkollok dal-Alla fals tiegħek dal-oġġett, dal-ħsieb, dal-proġett, f'daqqa waħda ħajsir dan is-soluzzjoni tal-problemi kollha tiegħek. U la ħajsir is-soluzzjoni tal-problemi tal-ħajja tiegħek jiena lil dan, jew dal-proġett, lil dan l-oġġett, lil dan il-ħsieb, lil persuna lest nissagrifika kollox għalih. Nissagrifika kollox. Biex insemmi eżempju forsi mhux daqshekk importanti, imma ejja ngħidu intijiet fuq ix-xogħol. U f'daqqa waħda ħarġet vacancy li titla' grad. U inti iffissajt xelitlek bozza f'moħħok illi titla' dan il-grad, tieħu din il-promotion, f'daqqa waħda l-ħajja tiegħek ħatkun tal-ġenn. Ħajkollok aktar flus, tieħu d-dar, ħatkun issa tmexxi jient flok imexxuk, tista' tiddeċiedi jient, u inti mbagħad ħaturi kemm inti braw u ffissajt li trid tilħaq dik il-promotion. U f'daqqa waħda x'qed tagħmel jient? Biex tieħu il-promotion tibda tagħmel sagrifiċċji biex tikseb din il-ħaġa li inti qed taħseb li ħadbiddilek ħajtek. Allura tibda fuq ix-xogħol taħdem aktar u overtime. U mbagħad tibda tilaq kemm tista' lil ta' fuqek biex tidher sabiħ u fl-istess ħin kemm bżonn tgħid daqsxejn kontra sħabek biex jidhru koroħuma u qed tagħmel is-sagrifiċċji. U id-dar ara min ikellmek għax bdejt tmur tard, għax importanti li tkun fuq ix-xogħol dejjem ħalli ma jmurx ta' fuqek jaħseb ħażin fik u li inti dejjem taħdem iżjed u id-dar ma jista' jkellmek ħadd għaliex għax jiena rrid nikseb dil-promotion issa. U ħin u enerġija u wara ma xajjien għax
U x'qed jiġri ara biex nikseb dik il-ħaġa li hija xi ħaġa verament forsi żgħira, imma jien qed nagħmel is-sagrifiċċji madwari qed noqtol lil ħuti ta' fuq ix-xogħol b'dak li qed ngħid, id-dar u l-vokazzjoni tiegħi ta' missier jew ta' omm warrab tal-ġenb, qed nagħmel is-sagrifiċċji. Ma nafx jiena bħala qassejs niffissa f'daqqa waħda fuq proġett li għandi f'moħħi u ma jimpurtani minn ħadd u minn xejn wara min itellifuli dal-proġett u ma nagħtix każ tal-affarijiet l-oħrajn biex niddedika kollox għal dal-proġett li ġieni f'moħħi, jekk hemm bżonn ma nobdejx ma nafx l-isqof tiegħi fuq dan għax dal-proġett ħajti tiddependi minnu. Qed nagħmel is-sagrifiċċji. Qed noffrilu s-sagrifiċċji bħalma kienu joffru s-sagrifiċċji lill-Allat fl-antik. X'inhi l-problema ta' dawn l-Allat folos? Dan l-affarijiet kollha li nfissaw fuqhom u nagħtuhom post li ma ħaqhom. X'inhi l-problema? Il-problema hi li jien naħseb li ħanikseb il-ħajja u ħankun sew. Imma l-ħajja ma jagħtuwilix. Iħalluni dejjem nixxenna għal aktar. Naħseb li se jagħtuni kollox u mbagħad x'in jiġu jiena nibda nfittex aktar għax ma kienx biżżejjed. U allura nidħol f'ċiklu jien illi dejjem irrid aktar u qatmu biżżejjed u l-ħilli nagħti qatmu biżżejjed. U ida quddiem għajnejn kulħadd jekk ikolli l-flus qatmu biżżejjed u rrid dejjem aktar. U jien indemin ta' met nispiċċa skjaf jien għax l-Allat foloz jagħmluna skjavi, jagħmluna priġunieri ħabsin u qed inġejb il-mewt madwari x'qed noffri s-sagrifiċċji tan-nies ta' madwari tal-vokazzjoni tiegħi u ta' ħajti stess. U x'jibda jiġri x'in jien niffissa fuq xi ħaġa ġeneralment x'jibda jiġri? Jibda jiġri li jien nibda nobgħod lir-realtà tiegħi, nobgħod lill-eżistenza tiegħi u lil ħajti u nixxenna għal ħajja li m'għandix. Araw pereżempju fi-żbuħija, fid-dera. Jiena iffissajt li suppost ma nafx imnieħri għajnejja u wiċċi jkun differenti. U kwiċċi nirranġaħ ħankun kuntent. U x'nagħmel? Nibda nobgħod ir-realtà tiegħi, il-ħajja konkreta tiegħi li l-nifsi u nixxenna għal dak li minix. U dan ovvjament joħloq il-problemi kollha tad-dinja fil-qalb u fil-ħajja tagħna. Niftehmu l-idoli l-Allat foloz fihom infushom ġeneralment mhumiex ħżiena, ġeneralment fihom infushom, ċoe li jiena ma nafx ikolli l-flus biżżejjed biex ngħix, illi jiena nagħti każ forsi tad-dera tiegħi biex ma noħroġx imgerfex u żmattat, illi jien ma nafx li d-dar inżomma sewwa, illi jien ikolli hobby, dan l-affarijiet mhumiex ħżiena fihom infushom. Isiru ħżiena, isiru ngan, meta jien nitlobhom affarijiet li ma jistgħux jagħtuni. Nitlobhom aktar milli jistgħu jagħtuni. Nimmaġina li ħajsalvaw li ħajti meta da ma jistgħux. Nimmaġina li ħajimlew lil qalbi ma fil-fatt ma jistgħux jagħmluha. F'kelma oħra jsiru żbaljati meta jien nagħtihom jew inqiegħdhom fuq tron li mhux tagħhom. Meta ntellaħħom fuq pedestal li mhux il-pedestal tagħhom. U allura ġeneralment xiġri fil-ħajja, jiġri li jiena ħajti timtela delużjonijiet. Inkun delus, inkun frustrat. U xin inkun delus jiena tendenzjalment x'nista' nagħmel, nista' nara kif ħanimla ħajti ballat oħrajn. Imma dik id-delużjoni kapaċi tkun grazzja, għax ninduna li warajja kien hemm illużjoni, kien hemm ingan, jien illudejt ruħi għalhekk jien delus. Il-problema kienet l-illużjoni, mhux id-delużjoni, il-ftit dwejja, il-frustrazzjoni li nħoss li jagħtuni dan l-affarijiet, dik hija barka għax kixfet l-ingan, messet l-immaġni falsa li kelli. Għax wara kull delużjoni hemm illużjoni u ġeneralment illużjoni kbira. Bartimew illum għażel li qiegħed l-affarijiet f'posthom. Il-mantar m'għandux it-tron ta' Ġesu, għalhekk kien lest iħallih għax il-mantar seta' sempliċement jagħtih xi ħaġa imma d-dawl veru se jagħtihulu Ġesu u allura kien lest iwarbu għall-ġenb u jmur għand Ġesu. Dan hu Bartimew. Din hija l-mixja tal-fidi tagħna. Imma d-domanda kbira li nagħmlu lilna nfusna dan kif aħna f'ħajjitna dejjem noħolqu idoli ġodda u dejjem niffissaw u nintrabtu ma' ħafna affarijiet.
Wieħed ħassieb Ludi Martin Buber jgħid illi l-bniedem huwa fabbrika kostanti ta' idoli ta' allat foloz. Joħloq kontinwament il-bniedem allat foloz. U aħna kien ħarsu ftit lejn ħajjitna, l-istorja ta' ħajjitna, nindunaw li hija l-istorja prattikament tal-allat foloz tagħna. U xi kultant jekk inħarsu lejn ir-relazzjonijiet ta' bejnietna u forsi ir-relazzjonijiet fil-familja u meta ma qbilniex, ġeneralment niġġieldu għax it-tnelli aħna għandna l-allat foloz tagħna u dawn qed jikkompetu ma' xulxejn. Ġeneralment. Allura d-domanda l-kbira li nixtieq nagħmlu ma' xulxejn hija imma kejf aħna dejjem niggranfaw u naduraw affarijiet żgħar mhux importanti, kif dejjem noħolqu allat foloz. U biex nagħmlu din il-ħaġa nixtieq illi naqraw ftit silta mill-Antik Testament, silta klassika u nippruvaw nifhmuha flimkien. Hija s-silta tal-loġol tad-debb illi l-poplu Ludi ħoloq fl-Eżodu wara li ħareġ mill-Eġittu. Minn kapitlu 32 tal-Eżodu. Il-poplu meta ra li Mosè iddawwar ma niżel minn fuq il-muntanja, inġabar madwar Aaron u qallu qum u għamlilna allat li jimxu qudiemna. Għax dan Mosè l-bniedem li tellana mill-art tal-Eġittu ma nafux sar minnu. Aaron weġibhom neħħu l-imsielet tad-debb li hemm imdendlin ma' widnejn in-nisa tagħkom u ta' wliedkom subien u bniet u ġibuhom li. U l-poplu kollu neħħa l-imsielet tad-debb li kellhom f'widnejhom u ġabuhom lil Aaron. U ħadhom minn idejhom xeħethom fil-forma u għamel oġol tal-metall imdewweb u qalu dawn huma l-allat tiegħek ja Iżrael li tellewk mill-art tal-Eġittu. Malli ra dan Aaron ben artal qudiemhom u għamel sejħa u qal għada issir festa lil mulej u bakkru filgħodu offrew is-sagrifiċċji u ġibu offerti tas-sliem u l-poplu kollu qatt jiekol u jixrob u imbagħad qamu jixxalaw. Ma nafx hekk quddiem dan il-qari. Aħna x'ngħidu, dawn kemm kienu boloħ, kemm kienu oġġiba. Jiġifieri Alla għadu l-imbierek għadu kemm ħelishom mill-art tal-Eġittu wara daqshekk snin ta' jasar. Alla l-imbierek ħelishom mill-Farawn u mbagħad għenhom jaqsmu l-baħar u l-Farawn ħallewh warajh bir-rikkiba tiegħu u issa timexxihom u f'daqqa waħda tgħidli ħanagħmel oġol u ħajsir l-Alla tiegħi. Kif waslu sawn, xi ġara? Kif tasal li wieħed jagħmel oġol hekk u jgħid dan hu l-Alla tiegħi jara, ħajsolvila ħajti, ħajjimxu qudiema, ħajmexxini hu. Ġraw żewġ affarijiet. L-ewwel nett, Mosè fejn hu? Mosè jiet fuq il-muntanja u għaddew il-ġranet, u għaddew il-ġimgħat u l-Mosè ma nistgħux naraw aktar tgħid x'ġara minnu. Mosè kien dak li timexxihom hu. Qed imexxihom hu. Mosè kien qisu iċ-ċertezza, is-sigurtà tagħhom. Mosè għex diġà fid-deżert jaf il-post. Allura f'daqqa waħda l-poplu sapruħu mingħajr mexxej, mingħajr xi ħadd li jmexxih li jurih it-triq. Il-poplu sab lilu nnifsu mifxul, bla direzzjoni. U l-poplu fejn jinsab? Il-poplu jinsab fid-deżert. Id-deżert x'ambjent hu? Id-deżert huwa ambjent ta' prekarjetà kbira. Id-deżert huwa ambjent ta' mingħajr ċertezzi. Fid-deżert inti mhux se ssib xtiekol, l-affarijiet ma jikbrux. Biex issib xtiekol trid dejjem timxi, dejjem tfittex mill-ġdid u għada ma tafx hux se ssib imma inti tipprova ilma mill-inqas u jekk sibt illum u ħatimxi ma tafx l-għada intix se ssib. Jekk ħatorqod bil-lejl ksieħ immens jekk matul il-ġurnata sħana kbira. Id-deżert hu l-post mimli annimali slavaġ, fis-sens annimali xi kultant xkejknejn bħal sriep jew inkella xi skorpjun imma kapaċi dan jiġi fuqek u joqtlok f'daqqa. Allura id-deżert huwa l-post fejn ċertezzi m'hemmx, fejn sigurtà m'hemmx, ma tafx se jiġri l-lejla, ma tafx se jiġri għada, ma tafx hux se ssib xtiekol, ma tafx hux se ssib ilma, ma tafx hux se taqbad it-triq it-tajba.
U d-deżert x'għandu x'jaqsam magħna? Aħna ma ngħixux f'deżert. Imma l-ħajja tagħna hija bħal deżert. Għax fil-verità noqogħdu daqsxejn bikwietna nindunaw illi aħna bħal dan il-poplu ċertezzi fil-ħajja m'għandniex. Affarijiet żguri ċerti għandna ftit jew xejn. Naħseb f'dan iż-żmien din il-ħaġa nifhmuha ħafna aktar iż-żmien tal-coronavirus. Fejn inti aħna inħossu li l-aħwa xemmu ċert, ma nafux se jiġri għada, ma nafux dan il-virus kif se jiżviluppa, ma nafux ħajaħkem lili. Imma din ir-realtà, din mhix ir-realtà tal-lum biss, ta' żmien il-coronavirus, imma din ir-realtà hija r-realtà kontinwa tiegħi, ta' ħajti, u jien dan fil-fond ta' qalbi nafu. Għax jien x'għandi ċertezzi fil-ħajja, x'għandi ċertezzi fil-verità. ċerta s-saħħa tiegħi, x'ċerta s-saħħa tiegħi. ċert ma nafx il-flus li għandi, l-ekonomija li għandi, ċert fuq għadejk. Jiena ċert mid-dar tiegħi, ċert b'wiet jur, ma jien nafx jista' jinqala, naf, ma nafx. Jien ċert mir-relazzjonijiet tiegħi, mir-relazzjonijiet l-aktar primarji tiegħi, pjuttost ċert li mal-mara, mar-raġel, mat-tfal u rajt, imma ċert jien nafx ifettillu xi darba l-mara tiegħi, ir-raġel tiegħi. Jiena ċert ma nafx mid-dera tiegħi, miż-sbuħija tiegħi, jien nafx x'la jgħaddu sentejn oħra x'jiġri, 5 snin, ma nafx, u jien din ir-realtà nafa. U din l-inċertezza, din in-nuqqas ta' sigurtà, din il-fixla, din li tbeżżani, tifxilni, tagħmilni ansjuż. U għalhekk irrid iċ-ċertezzi, għalhekk irrid is-sigurtajiet. U allura x'nagħmel? Nagħmlu bħal m'għamel il-poplu fid-deżert. Jagħmel żewġ affarijiet il-poplu. L-ewwel joħloq idolu, xi ħadd li jimxu qudiemu. Xi ħaġa li tagħtini ftit sigurtà, xi ħaġa li magħha nista' nigranfa u ngħid ta' volja illużjoni, ngħid dawn huma l-Alla tiegħi li ħarġuni mill-art tal-Eġittu u issa ħajimxu qudiemna huma. Biex almenu minn għalija nsib it-triq, għax l-inċertezza tbeżżani u tħawwadni u tifxilni. U imbagħad x'għamlu filgħodu qamu joffru s-sagrifiċċju u mbagħad taw għax-xalar u għad baħrit. Ir-reazzjoni tagħna ġenerali quddiem il-biża' li naħrab, li xi ftit nisker b'ħafna modi fil-ħajja tagħna. U allura l-għerq tal-allat folozz tagħna hija l-inċertezza, il-prekarjetà tal-ħajja, in-nuqqas ta' sigurtà u dan nafuh u mhux illum biss fi żmien il-coronavirus. U allura x'jagħmel il-poplu, x'jagħmel minn daqshekk affarijiet, joħloq oġol tad-debb. Għaliex oġol u mhux affarijiet oħrajn, mal-ewwel nindunaw. L-oġol xi fisser u tad-debb. Inti x'intara oġol x'tgħid? Tgħid il-marelli dan xi ħadd b'saħħtu, l-oġol u s-saħħa, l-oġol infatti għandu l-qrun. L-oġol huwa xi ħadd b'saħħtu, xi ħadd qawwi. U aħna nixtiequ affarijiet qawwija li jmexxuna. Id-dittaturi ġeneralment jażilhom dejjem il-poplu. Nies b'saħħithom trid, għaliex għax dak ċertu sigurtà u inti f'ħajtek ukoll tixtieq tkun daqsxejn b'saħħtek. Għaliex? Għax jien naf min jista' jattakkani. Infatti kontinwament aħna nfittxu l-affarijiet il-kbar fil-ħajja għaliex għax nafu l-aħna żgħar u xkejknin u ma nistgħu xejn. Allura x'nagħmlu nfittxu affarijiet kbar kontinwament. Allura jew ikolli karozza kbira, jew ikolli jien nbena kolni kemm jien, jew li jara tkellimni għax importanti turi ftit sidrek, inkella x'ħajjiġri. Inkella jiġri li xi ħadd jista' jattakkani. Pereżempju, fil-festi joħorġu ħafna tal-elementi kontinwament. X'joħorġu l-elementi kemm aħna b'saħħitna, kemm aħna kbar, l-innijiet kollek huma aħna l-aqwa, aħna l-aħjar, aħna l-ikbar magħna ma tagħmlu xejn, u ma sempliċement kant nofsu biċċajt, imma jikxef din il-mentalità. Il-barri, l-oġol, is-saħħa, l-qawwa. Imma mbagħad dal-barri ta' xi x'inhu? Dal-barri mhux tat-tafal imma huwa tad-debb, sabiħ, il-ellex. Allura jien f'ħajti x'nipprova nagħmel, ma xiex nipprova nigranfa biex ikolli ftit security jekk sigurtà. Nipprova nigranfa ma kif nider, ma żbuħija, ma l-unuri, ma l-glorja, ma min kien l-ewwel, minnu l-aqwa, minnu l-isbaħ, min ħajjider l-aktar biex almenu jien nider, jien hawn ta' tinsewniex, arawni ftit għax jien hawn, aċċettawni, ħobbuni. U ta' xi xinu dan tad-debb, jiġi f'balla li ju sabiħ huwa anke prezzjuż. Prezzjuż.
Id-depp huwa l-ekonomija, l-flus, ċertezzi tagħna minn fejn jiġu? Minn hemmhekk, mill-ekonomija, mill-flus. Intom qed tinnutaw. U barra minn hekk x'inhi kollok inti oġol. Jekk għandek oġol f'merħla jew ma nafx xejdula ta' baqar, x'jiġifieri? Għandi ċertezza li se jkolli aktar baqar u oġiela. Allura għandi l-garanzija ta' familja ta' oħrajn li se jkolli. Infatti jingħad illi fi żwieġ bħala rigal ta' awgurju hekk biex jinnawgura kif kont proprju nagħtik oġol b'sens ta' fertilità. Għax jekk inti jkollok familja kbira ħadd tkun xi ftit moħħok mistrieħ f'dak iż-żmien mhux hekk, għax it-tfal jieħdu ħsieb tal-ġenituri tagħhom morru fir-raba jirgħu in-naċ eċetera, eċetera. Allura qed tinnutaw illi dawn ma kinux daqshekk boloħ dawn il-lowt u qed jikxfu ftit minn aħna. Għax aħna wara xiex ninfixlu, ma xiex niggranfaw għal ftit security għax qegħdin fid-deżert u kollox inċert. Niggranfaw mar-relazzjonijiet tagħna, niggranfaw mal-qawwa u mas-saħħa, niggranfaw mal-unuri u mad-dera, mad-deb u niggranfaw mal-flus. Għax fil-verità aħna inċerti u inċerti ħafna. U jekk ma jirnexxilix jien inkun hekk, ma jirnexxilix jien inkun kbir u ma jirnexxilix jien inkun sinjur, almenu inkun ħabib ta' minu kbir. Għax kien kun ħabib ta' almenu ta' minu kbir dik il-ħaġa tagħtini ftit security. Mid-dera però għalina li rridu niltaqgħu mal-mulej hemm bżonn triq oħra. Jien ma jistax kun noqgħod naħrab ma' affarijiet folot sfinti għax dan l-oġol ta' depp huwa fint huwa fals. Ħloqtu jien dan u iżgħar minni, ħloqtu jien u iżgħar minni kif se jagħtini l-ħajja. Allora bil-mod il-mod f'ħajti biex jiena niltaqa' dejjem aktar mal-mulej, ċoj biex jien ma noqgħodx niġri wara l-allat folot imma nażel lil alla l-ħaj, hemm bżonn illi jiena insir aktar ħabib tal-insecurity tiegħi. Aħna noboduha l-inċertezza, l-ansja tbeżżana. Mid-dera rrid nibda nsir aktar ħabib tagħha. U bil-mod inmod inħalli din l-inċertezza tiegħi tenni nfittex risposta aħjar, risposta ikbar. Tenni tagħmilni aktar selettiv, diffiċli tikkuntentani, għax ma jistax ikun li nikkuntenta lili nnifsi b'affarijiet daqshekk żgħar. Għax fil-verità l-uniku garanzija li ma tispiċċa qatt, l-uniku garanzija li għandna huwa Alla l-imbierek. Alla l-imbierek huwa l-unika garanzija. Mhux l-unika garanzija illi ma nafx everything will be okay għax araw ftejt fuq Ġesu msallab everything will be okay. Imma l-unika garanzija li dak qed imexxi l-istorja u li rrebaħ anke l-mewt. ċoe idolu u veru jew le, jekk xi ħadd jista' joħoduli jew ikissiruli. Lil dak ma jista' jkissru ħadd lanqas il-mewt. Għalhekk jekk jiena se nintrabat ma' xi ħadd ejja nintrabat ma' Alla l-imbierek. L-uniku wieħed li ħadd ma jista' joħoduli. Li l-kamla, l-assadit, l-ħallelin ma jistgħu jitlu u jisirquli. Barra minn hekk, dik l-aħħar punt li nixtieq li naqsam magħkom illum huwa dan. Alla l-veru huwa totalment differenti mill-Alla l-fals. Totalment. Kieku jkollna nqablu ftejt lil Ġesu fuq is-salib ma l-oġol tad-depp totalment differenti. L-oġol tad-depp huwa l-awguri li jkolli familja kbira, relazzjonijiet sbieħ. Dan fuq is-salib. Relazzjonijiet ma kellu ma kien baqalu ma ħadd. Ta' madwaru, telquh, tradewh, ċaħduh. L-oġol huwa awguru li inti tkun b'saħħtek ħalli ħadd ma jistalejk, tidher kbir, potenti, qawwi. Dan Alla l-veru fuq is-salib huwa totalment bla saħħa, helpless, totalment. Marbut, ma salej, ma jistax jiċċaqla. L-oġol tad-depp huwa tad-depp il-ellex sabiħ. Dan l-ebda sura biex nitaxqu bija, l-ebda ġmiel biex nħarsu lejh, tal-biża, xejna tal-biża, żbuħija ta' xejn, imdamda minn biċċer. L-oġol huwa sinjal ta' rikkezza ta' xi ħadd ta' għana
dan ma baqalu xejn, libsa kellu fuq u ħadu ilu wkoll, ma baqalu xejn. Saffrattant dan u Alla tassew, Alla veru, l-oġol tad-debb u Alla fals. Saffrattant dan minna ma jitlob xejn imma jatina kollox, anke lilu nnifsu. L-oġol tad-debb jitlob lili biss, irid minn għandi nagħmillu s-sagrifiċċji. Dan isejjer skjafu biex ninħeles jien, l-oġol tad-debb jagħmilni priġunier tiegħu, jagħmilni skjaf tiegħu. Kemm għandna għax inroddu ħajl il-mulej għall-opra tiegħu. Imma fl-istess ħin kemm għandna għax nitolbu ħidawwa lil moħħna u lil qalbna x'aħna aħna ninġibdu wara dak li jlellex, wara s-Sinjur, ninġibdu wara d-dera, wara żbuħija, ninġibdu wara l-bsaħħithom il-qawwija, ninġibdu. Min għalina li se nsolvu l-problema tal-inċertezza u tal-prekarjetà tagħna. Min għalina. U kontinwament niġu mqarqa, insiru dejjem aktar skjavi u nimlew qalbna nippruvaw biċċuċati u tibqa' vojta. Illum għandna sejħa li ara min ma jippruvax jiġbdek għal waraj huwa l-Alla veru, għax m'hemm l-ebda sura, m'hemm l-ebda ġmiel biex ħadd inġibed waraj, imma ara dak hu l-Alla li jħallik liberu totalment u li jagħti kollox flok jieħu. Għalhekk għar-riflessjoni tagħna. Bla dubju kollox hu tajjeb u utli. Kollox tajjeb u utli ġeneralment, imma mhux Alla. Dawn mhumiex Alla l-veru. U allura x'irwol, x'pożizzjoni, x'valur qed nagħti lill-affarijiet. U jien ta' xiex jien skjaf. X'nibża li ħajmissuli ara biss u jiena nibda nikber fl-ansja jekk b'xi mod ħadd ispiċċili din il-ħaġa. Aktar xu indicator ta' fejn qed tħabbat il-qalb. X'jistgħu jeħduli lili, x'jistgħu jkissruli. Ejja għalhekk illum hekk ma' Bartimew nagħmlu din ix-xewqa fil-qalb li jiena nlest inħalli l-affarijiet iż-żgħar għal minnu tassew kbir. Inħalli l-affarijiet li se jwasluni sa ċertu punt għal min se jwassalni għal ħajja ta' dejjem, Alla l-imbierek il-Mulej Ġesu. Jew nitolbu d-den, id-dawl kontra l-inganni tal-Alla tfolot. U nindunaw illi raġuni għax jien ma niltaqax malla għax sissa qalbi kienet marbuta ma' ħafna Allat oħrajn. Nippruvaw nagħmlu ftit mumenti ta' skitt quddiem Ġesu, nirriflettu fuq dan il-kliem sabiħ u profond li għadna kif smajna.
Nirringrazzjaw ħafna lil Father Noel ta' din ir-riflessjoni sabiħa li għamlilna llum ukoll, jekk Alla jrid niltaqgħu għada fl-istess ħin fit-8 ta' filgħaxija. Sa dan it-tant għada festa tal-tabbira tal-Mulej, l-Unzjata, mis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu ser ikun hemm it-talba tar-Rużarju għada filgħaxija fis-6, tistgħu titlu fuq il-Facebook ta' Pinu. Min irid ukoll jista' jisma' l-qudiesa li tibda fil-5:30. Fis-6 jkun hemm ir-Rużarju. Imbagħad niltaqgħu mill-ġdid fit-8 ta' filgħaxija għat-tielet riflessjoni ta' dawn l-eżerċizzi. Grazzi, il-lejl it-tajjeb.